Ir-raba ta' Grezzju kien lejra ta' kulħadd. Kien raba mimli bil-ħxejjex is-sena kollha. Lil Grezzju kon dejjem tarah jħawwel u jiżra. U mbirek Alla kollox kien jitla' u jagħmel il-frott. Darba minnhom lil Grezzju tawh żerrija speċjali. Ma kienx jaf x'isimha u bil-wisq anqas jekk hi żerrija tal-ħaxix jew xi siġra tal-frott. Qalulu biss li din iż-żerrija rid jew ħsiebha. Ma trid tkun qatt nieqsa mill-ilma u lanqas mis-sustanzi. Ried ineħħilha l-ħaxix ħażin u fuq kollox rid jiżraħħa x'imkien fl-għalqa fejn mix-xemx ma tkunx nieqsa. Grezzju hekk għamel, ħawwilha fl-aktar parti xemxija tal-għalqa. U ta' kuljum kien imur biex jew jagħtiha l-ilma, jew inaqqi u jneħħi l-ħaxix ħażin li jkun kiber, ineħħi xi ħmieġ li jkun marem bir-riħ u jagħtiha s-sustanzi. Ma kienitx tgħaddi ġurnata li Grezzju ma kienx imur ħdejn din is-siġra. Illi din il-pjanta ħadet it-tul biex tnibbet, Grezzju bħal beda jaqta' qalbu. Beda jaħseb li dak li kienet jagħmel kien kollu għal xejn. Beda jaħseb li forsi minn taħt dik iż-żerrija rid jitħaq bih. Beda jaħseb ukoll li forsi dik iż-żerrija kienet mejta. Imma minkejja dan kollu Grezzju baqa' jmur kuljum. Kuljum kien joħlom din il-pjanta. Xtaq jara x'inhi u xi frott kienet tagħti. Ngħiduha. Xtaq iduq il-prodott tagħha. Imma kemm se jdum? Wara ftit ta' żmien din is-siġra nibtet. U Grezzju meta ra dik il-fera ħadra ħirġa minn ġol ħamrija, tgħidx kemm feraħ? Aktar beda jsaqqi, inaqqi, inaddaf u jagħti s-sustanzi b'aktar entużjażmu. Issa beda jara dak li kienet jaħdem għalih. Aktar ma din il-pjanta bdiet tikber, aktar il-ferħ tiegħu beda jiżdied. Veru li aktar beda jiżdiedlu x-xogħol, imma l-ferħ kien kbir. Ma setax iżommu għalih. Beda jistieden lil ħbieb u l-bdiewa biex jaraw lil din il-pjanta u jwiedhom li meta din ikollha l-frott u ż-żerrija żgur kien se jagħtihom minnha. Fl-aħħar din il-pjanta saret siġra. Bdiet tagħmel il-frott. Frott tajjeb u sabiħ. Grezzju żamm kelmtu. Beda jiekol u jqassam minn dan il-frott. Qassam ukoll iż-żerrija. U ħaġa tal-iskantament. Aktar ma beda jqassam, aktar is-siġra kienet tikber u tisbieħ. U b'riżultat ta' dan, l-għalqa bdiet tieħu aktar ruħ u l-prodotti tagħha kienu isbaħ u aħjar minn qabel. Ma damux mal-għeliqi tal-viċin ma kellhom ukoll siġra bħal din. U hawn naraħ lil Grezzju jagħti l-pariri u jgħid kif għandhom jieħdu ħsiebha. Dawk li mxew mal-pariri ta' Grezzju kellhom siġra sabiħa u anke l-prodotti tal-art sbieħ u tajbin. Dawk li mbagħad ma tawx każ għal dak li kien jgħidilhom Grezzju. Tilfu s-siġra u anke l-prodotti tal-art tagħhom tista' tgħid li marru l-baħar. Meta darba wieħed espert tal-bidja kienet idur f'dawk l-inħawi u lemaħ dawk is-siġar kollha, tgħidx kemm staġeb? Kien jaf li s-siġra kienet rari? Kien jaf ukoll li din trid ħafna xogħol biex tikber? Trid ħafna kura. Kultant anke qtih il-qalb.
Kien jaf ukoll li dejn aktar tikber u ssebbaħ l-ambjent fejn tkun aktar kemm tinqasam mal-oħrajn. Dik kienet is-siġra bl-isem stramp tal-Fidi Kullus.